L-awditjar dwar is-sostenibilità kienet it-tema ewlenija tas-seminar li ttella bejn l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali kollaborazzjoni mal-Qorti Ewropea tal-Awdituri. Ma' TVM News l-Awditur Ġenerali Charles De Guara ħabbar li dwar din it-tema se tittella konferenza internazzjonali f'Malta is-sajf li ġej. Aħna qed nistennew iżjed minn bit parteċipant għal din il-konferenza u t-tema hija l-ilma se jkun water levels u kull aspetti tal-ilma. U din hija tema importanti ħafna għalina bħala gżira għax kif tafu l-baħar huwa tant importanti għall-ekonomija tagħna. Fis-seminar kien spjegat kif l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali għaddej b'ħidma sabiex il-kunsiderazzjonijiet ta' sostenibilità jkunu parti mill-awditjar aktar estensiv fis-settur pubbliku. National Audit Office jkunu ta' kuxjenza għal gvernijiet għal min qed imexxi biex ma ninsew qatt dan is-suġġett tant importanti. U bekk jien nixtieq nenfasizza, ma tistax tenfasizza fuq il-bżonnijiet tissa tal-lum biss, imma rridu nenfasizzaw s-sostenibilità għal ġenerazzjonijiet futuri. Indirizza s-seminar ukoll il-membru Malti tal-Qorti Ewropea tal-Awdituri George Hisler li tkellem dwar il-fatt li qed tingħata aktar attenzjoni lid-difiża, argumenta li din tista' tkun opportunità biex tintuża teknoloġija ġdida imma tista' tfisser ukoll li jintefgħu lura il-miri tal-Green Deal tal-Unjoni Ewropea. Jiena aċċennajt għar-riskju li tintefa' fuq il-back burner għaliex kif għadna hekk il-fondi jkunu limitati tibda tara fejn se tqaċċad. Però l-impressjoni li qed nieħu jiena hija li għad fadal l-istess tip ta' determinazzjoni. Is-seminar aċċenna fuq l-importanza ta' kollaborazzjoni bejn l-NAO u l-Qorti Ewropea tal-Awdituri għal prattiċi li b'mod komprensiv jevalwaw is-sostenibilità ambjentali, responsabilità soċjali u l-governanza.